dnub mhux inwaħlu fid-djufija tagħna. Tista' tispjegali ftit jekk jogħġbok berrikni mingħand Carmen. Mela, hemm differenza bejn id-dnub u bejn id-djufija tagħna li huma differenti ma jfissirx li waħda ma tfassalx għall-oħra. Imma, pereżempju, ħanidu ħaġa fejna fina nidaj. Tajjeb, id-dawa dnub. Issa mhux noqgħod ngħid u le għax jiena dajjef ta' u le għax jiena m'għandix kontroll fuq in-nifsi. Allura kważi ħanġibu kollox xejn mhux xejn. Dak li hu dnub, m'għandux ngħidu għax aħna dajfin. Aħna dajfin u d-djufija tagħna iva tista' twassalna sabiex aħna naqgħu u nidimbu, però eżistijej irridu nirrealizzaw ukoll li aħna għandna il-qawwa tal-Ispirtu Santu taħdem fina. Xi kultant meta jiena ngħid isma' ma noqgħodux niskużaw lil nfusna bid-djufija tagħna, mhux biex ma nadrux u mhux li Alla ma jifhimx li aħna dajfin u xi kultant mid-djufija tagħna aħna naslu għad-dnub, imma xi kultant aħna faċilment illi il-qawwa ta' dnub indajfuha billi niskużaw kollox, għax aħna dajfin. U ninsew, u di l-ħaġa, illi jelmu lej wedna l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Aħna maħniex merħija għad-djufija tagħna, imma aħna merħija l-grazzja ta' Alla. Aħna mill-qawwa tal-Alla taħdem fina, sakemm aħna qegħdin. Bażikament ħappoġġija b'dan il-mod, int fuq xi qed tistrieħ fuq id-djufija tiegħek jew qed tistrieħ fuq il-qawwa tal-Alla fid-djufija tiegħek. Għaliex xi drabi jiġrilna kif kont qed ngħid illi niskużaw ruħna aħna dajfin, allura kważi dnub ma jeżistix teżisti biss id-djufija tal-bniedem. Ma meta aħna realizzaw mrejt għandna l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu, allura hija. Allura jiena anke kien għandi vizzi tal-daj, jekk jiena nidaj, nimx tgħid għax fader taf xi jiena vizzjat u isek taf xi m'hemmx tagħmel jiena kienu nik-djufija ħabib tiegħi. Int mhux hekk. Int mhux hekk, Alla ma ħalqikx hekk, kull qasridek hekk, u dak il-grazza biex ma tkunx hekk. Iġifieri isma' dak li hu dnub, pereżempju, qed tidaj, huwa dnub ħażin, ammettilu ħażin. Fid-djufija tiegħek tinsiex li hemm il-qawwa tal-Alla għadejnek. Il-ħnina tiegħu ftakru ħaġa. Il-ħnina tal-Alla mhix li tiskuża l-bniedem. Il-ħnina tal-Alla hija li Alla għax jaf li l-bniedem veru dajjef mhux jiskużaw ilu lesu qatt ma kien xejn. Le, imma x'jaf li għandu bżonn itih il-qawwa u l-imħabba tiegħu fil-ħnina tiegħu. U qed jomlu fil-ħnina għax ma jisħolux il-bniedem, imma Alla fil-ħnina qed jomlu għax jaf li hu dajjef ħalli jkun jista' jinqala minn dik is-sitwazzjoni tiegħu. Imma mhux joqgħod jitħassru u jiskużah kieku Ġesu fuq is-salib eżistijej ma kien hemm għalfejn jaħfer xejn. Kien jiskużana ma kienx hemm għalfejn jaħfrinna, fir-realtà Ġesu ħafrinna u muskużana. Għandna aktar telefonati. Hello, tista' tkellem Father Hayden. Paċi miegħek. Miegħek ukoll ħabi. Father Hayden. Għajdli. Jiena bniedem maġur. Iva. U jidduq li għandi jiena nuf. U qed biex għad-sija rajta xison għawija ma praċ għapaċ d-breġeni għandi għamini ma sabatni il-plaċena għawija għal-kolla ħabibta ma sija b'nejn sija naġaqum ħanżommuk fit-tattita u nitlob għalik anka fl-aħħar qabel ma nispiċċawlhom ta' kun imbierek għalti. Grazzi ħafna għal xanti ħor fuq linja. Hello Radio Marija. Hello Radio Marija. Mxaħat fuq il-linja. Mela sakemm jindunaw li qegħdin nitkellmu magħhom, Father Hayden għandek message ieħor u jgħidlek Father tolbu għalina, ir-raġel telaq mid-dar ġajlu 4 snin, meta jiġi għat-tifel ma jkellimniex jiena ħfirtlu iżda u le dejjem nitlob għalih iżda tajt qalbi minnant persuna li tajtlek li mweġġa ħafna. U veru Father, il-fidi tfisser li temmen jiena kelli żwieġ imkisser imma x'nemmen li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir, veru meta jkun hemm persuna oħra fin-nofs mhux faċli biex taħfer u biex terġa' tibni fiduċja, imma jekk ikollok l-Alla fil-ħajja tiegħek tista' tagħmel dan. Berrikni Father. Il-ġimgħa l-oħra xi ħadd saqsina dwar din veru li t-tajjeb ibati u l-ħażin igawdi. Mela, veru li t-tajjeb ibati u l-ħażin igawdi, jiena naħseb li kemm it-tajjeb igawdi u jibati. U naħseb kemm il-ħażin igawdi u jibati. Meta ngħidu daw l-espressjonijiet però xi kultant l-esperjenza tal-ħajja turina, jiġifieri pereżempju min jipprova jimxi subaħ dritt jaqlaħħa u min jipprova jħawwad dan kollox imurlu tajjeb. Jien naħseb li hija realtà tal-ħajja vera dina, però xtaqt nibda billi qed fil-bidu
li ma naqbdux u isnamluha regola. Ifhem, it-tajjeb ibati u t-tajjeb gawdi. Il-ħażin ibati u l-ħażin gawdi. Ġifieri it-tajjeb u l-ħażin ħanadhom l-istess esperjenzi, però hija vera li xi drabi min jagħmel it-tajjeb jaqlaħħa u donnu min jagħmel ħażin ħawwa donnu kollox jiġih tajjeb. U naħseb hemm diversi raġunijiet għaliex. L-ewwel ħaġa sistijej għaliex sfortunatament id-dnub li hemm fil-qalb tal-bniedem illi nfiltra anka l-istess mentalità li aħna l-umanna, l-istess strutturi xi drabi li kollha l-istess soċjetà jiffavorixxu il-min jagħmel il-ħażin u mhux il-min jagħmel it-tajjeb. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa sistijej jeżisti wkoll l-element tax-xitan. Il-xitan iva min jagħmel il-ħażin minnu miegħu apparentament però eżistijej jista' jidhru li kollox ikun sejjer tajjeb għax fir-realtà meta qegħdin ngħidu tajjeb, igawdi, ibati, qegħdin nifqu biss fuq l-aspett materjali, fuq dak li jidher minn barra, jew qegħdin nħarsu lejn il-bniedem b'mod sieħ. Ix-xitan jinganna eżistijej, iħallik fid-dnub. Mill-aspett materjali jista' jagħtik ħafna affarijiet tajbin kif provajt tanta jagħmel il-Ġesu pereżempju fit-tentazzjonijiet. Imma fir-realtà ma tkunx, jiġifieri aħna ma qegħdin nitkellmu minn dbatija u minn gawdija, qed nitkellmu mill-aspett materjali tagħha, jew qed nitkellmu mill-aspett sħiħ tal-bniedem li mhux biss materja imma hemm l-element spiritwali fih ukoll. U naħseb li aħna għandna bżonn eżistijej inbidlu ftit il-mod kif aħna nħarsu. Jekk aħna nħarsu biss lejn l-aspett materjali tal-affarijiet, allura ħsan qogħdu ngorru nqerdu ftit għax nippruvaw nagħmlu tajjeb ħan nispiċċaw naqlawha, però kieku kellna neħlu daxejn aħna fina nfusna. Ku kienna verament aħna niskopru il-ferħ li joħroġ milli tagħmel it-tajjeb. Dakka mhix tgawdija, dik mhix tbatija. U għandna bżonn eżisti aħna neħlu daqsxejn f'dan il-font fil-qalb tagħna, fil-ħajja tagħna. Ċertament Ġesu għamel it-tajjeb għalha wkoll. U nfakkarkom x'qalilna l-mulej Ġesu għalilna d-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-mallem. U allura jekk mulej tagħna sidna Ġesu Kristu din kienet ħanidu hekk ix-xorta tiegħu mal-bniedem aħna bħala dixxipli tiegħu se ngħaddu wkoll minn istess realtà. Nixtieq ħaġa oħra li nżommkom fil-qalb tagħkom u f'moħħkom hija illi ir-rebħa bejn il-ħażin u t-tajjeb aħna naħsbu li ħasseħ fuq din l-art, però mhijiex hekk. Il-kelma ta' Alla tagħmilha ħafna ċara illi r-rebħa li Ġesu diġà rebaħ bejn il-ħażin u t-tajjeb se sseħħ meta Ġesu jerġa' jiġi lura. Dik li aħna ngħidula l-parussija, aħna qegħdin nistennew kif ngħidu fil-quddiesa, nistennew ksamma tiġi fil-glorja wara l-konsekrazzjoni. Aħna ma tantx niftakru għalina, aħna qegħdin fażi qed nistennew il-Ġesu jiġi lura. U propju r-rebħa li ġabilna Ġesu, ir-rebħa tat-tajjeb fuq il-ħażen li ġab fuq is-salib, illi min issa tibda tidher, però mhix kompluta. Ħasseħ biss fil-milja tagħha meta Ġesu jiġi lura, aħna rridu nitalmu li anka din il-problematika li tqajmet f'dan il-messaġġ li min jagħmel il-ħażin donnu jgawdi min jagħmel it-tajjeb donnu jaqlaħħa, ir-rebħa bejn it-tajjeb u l-ħażin irridu nifhmuha u nitalmu ngħixu li missa sseħħ issa fil-milja tagħha kompletament imma fir-ritorn ta' Kristu fil-glorja meta jiġi b'mod definittiv u anke fil-laqgħa tagħna miegħu fil-mewt. U allura importanti eżistijej din il-mistoqsija tqajjem iktar mistoqsijiet, mhux tweġiba. Il-mistoqsijiet tqajjem mistoqsija oħra kemm jiena qed ngħixha fuq livell intern u kemm ukoll jiena qed ngħixha fuq dan is-sens l-iktar għalla fuq uċċek ma tkunx tiflaħ iż-żom. Inħossni li ma nistax nsib paċi dun, ma nistax nsib paċi jitlob għalija. Nemnek sinjura li anka din l-esperjenza, u speċjali meta aħna nduru bil-fidu qudiem Alla u donnu dak li ntolbuh ma narawx iseħħ, nkunu qegħdin nemmnu, irridu nitlu fl-abbandun tagħna fih, li mhijiex faċli, u forsi rridu nistaqsu ftit anka fit-talb tagħna. It-talb tagħna irid ikun f'dawn il-momenti aktar minn nitolbu għal xi ħaġa partikolari dak li aħna naraw li hu bżonn, hemm bżonn li aħna nitolbu sabiex aħna nintelqu fil-verità f'idejn Alla bħalma kienu l-apostli meta Ġesu kien rieqed magħhom. Hija esperjenza tal-fidi li mhix faċli, però l-fidi tagħna eżistijej, mhijiex il-fidi tal-ħass,
imma l-fidi li tkun mibnija fuq il-kelma talla u l-abbandun tagħna fiha. Hija fidi li tittimmatura bil-mod il-mod. Ħafna drabi li l-fidi timmatura f'mumenti jibsa li mhumiex faċli, u allura wieħed jifhem anke din iċ-ċerta ħanidu hekk nikta u dbatija li anke minn kienet nitolbu nkunu din inġarbu fil-qalb tagħna. Fadar l-aħħar ftit minuti li għandna d-dispożizzjoni tagħna, messaġġ jgħidlek Father Hayden nirringrazzjak tal-katakezi tal-ubbidjenza li tiġi mill-fidi u tal-isbaħ verità tal-Verġni Marija. Itolbu għall-erwieħ eżiż tal-familjari u tas-saċerdoti. Il-paċi magħkom minant Rodrik. Itlob għalija Father għaddejja minn żmien diffiċli. Father Hayden itolbok erġa' għati il-mobile number għax ġaj tajtu ċempilli l-bib. 79705683 tistaqsu għal Jonathan. Ejdu ftit bil-Malti, Father xaħti ħorti ġaj jitlabuna. 79705683. Jiena Father Hayden ringrazzjak.